Il-binjiet storiċi kollha taż-Żejtun issa twaħħlulhom magħhom numru ta' plakki informattivi bl-istorja tal-binja. Il-proġett Plakka Storja se joffri ħolqa bejn ir-riċerkatur tal-istorja u l-poplu. Mhux biss dak Żejtuni u l-kumplament tal-Maltin, iżda wkoll it-turist barrani li għażel li jiskopri u jippassiġġa fit-toroq pittoreski taż-Żejtun. Dawk il-50 plakka tal-ħadid twaħħlu fuq l-inizjattiva tal-għaqda volontarja Wirt iż-Żejtun li fi kliem il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici la l-ħidma li din l-għaqda mhux governattiva qiegħda tagħmel għal din il-belt. Bħala gvern aħna appoġġjaw l-attivitajiet li qed jagħmlu Wirt iż-Żejtun għaliex Wirt iż-Żejtun hija entità serja tal-affarijiet tagħha ħafna li tagħmel ħafna ġid u l-attività li saret dalgħodu hija waħda li tkompli timmarka pass ieħor fil-ħidma ta' Wirt iż-Żejtun biex bis-saħħa ta' din il-ħidma iktar affarijiet storiċi jkunu jistgħu jiġu spjegati lill-pubbliku in ġenerali. Dawn il-plakek ġew inaugurati waqt avveniment li sar il-ħadd filgħodu u li għalih attenda wkoll is-segretarju parlamentari responsabbli mill-laqdiet mhux governattivi Clifton Grima. Il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni sħiħa mal-Kunsill Lokali taż-Żejtun u ġie parzjalment iffinanzjat mill-Voluntary Organisation Project Scheme inħadma mill-Kunsill Malti għall-Volontarjat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.